Nilqakom għal programm ieħor Politico. Lejla ġewwa l-istudio miegħi nilqa' l-Dr. Joanne Spiteri, CEO tal-Broadcasting Authority. Nirringrazzjak tal-li lqajt l-istedina tagħna. Għejdilna xi ħaġa fuqek fuq. Mela kif qed intina CEO tal-Broadcasting Authority, inni CEO mill-2016. Inni l-awtorità ħafna iktar minn 20 sena issa, kważi l-karriera tiegħi bdejt hemmhekk, bdejta bħala ġurnalista il-PBS, però mbagħad imxejt fuq in-naħa l-oħra tal-munita bħala regolatur. Inni għal dawn l-aħħar sa kważi 6 snin sew, mhux iktar, ovvjament bħala kap eżekuttiv tal-awtorità. Mela, meta twaqfet il-Broadcasting Authority ġewwa pajjiżna? Mela l-awtorità twaqfet fl-1961, hija waħda mill-aktar awtorità antika, hija awtorità kostituzzjonali, ġifieri twaqfet bil-Kostituzzjoni taħt artiklu 118 u 119, u għalhekk hija hija awtorità awtonoma. Fil-fatt hija waħda mill-edem, però ovvjament ir-regolamentazzjoni tagħha dejjem kienet qed tinbidel għaliex ovvjament l-stakeholders tagħha dejjem inbidlu. Ora, issa l-irwol tal-Broadcasting Authority x'inhu eżatt? Għax ħafna nies ħawduh jaħsbu li eżatt, mela dina importanti għaliex ħafna min-nies igerfxuna mal-public broadcaster. Mela, l-awtorità hija regolatur tax-xandir. Ġifieri tirregola x-xandir tat-televiżjoni u tar-radju, aktar tard ħanispjegaw ukoll li jista' jkun hemm servizzi oħra. Però primarjament hija regolatur u fil-fatt hija timmonitorja il-programmi tar-radju tat-televiżjoni u tgħid rapporti dwarhom, tanalizzhom, eċċetera. Ovvjament għandha liġi x'timplementa, primarjament huwa Kap 350 tal-liġi ta' Malta, il-liġi tal-Awtorità tax-Xandir, il-liġi tax-Xandir kif ukoll leġiżlazzjonijiet sussidjarji oħra. Però ma xandarx, ġifieri l-awtorità ma xandar l-ebda programm imma biss tirregola. Qed ngħidu tirregola u mhux tiċċensura, ġifieri aħna nimmonitorjaw il-programmi wara li jkunu jxandru naraw jekk kienx hemm ksur. Ovvjament naraw li dawn aderixxew mal-liġi tax-xandir, f'każ li ma jkunx il-każ ovvjament tinħareġ l-akkuża kontra dak l-istazzjon. Barra li nimmonitorjaw, nilliċenzjaw, ġifieri aħna bħala regolatur nilliċenzjaw numru ta' stazzjonijiet televiżjoni u tar-radju, għandna wkoll stazzjonijiet, mela għandna l-istazzjonijiet nazzjonali, primarjament il-kbar biex niftehmu, l-istazzjonijiet ukoll diġitali tar-radju li nilliċenzjawhom ukoll aħna, u hemm numru ta' radju tal-komunità illi nilliċenzjawhom ukoll. Madwar 20 minnhom bħalissa dawn huma stazzjonijiet żgħar tar-radju li primarjament jxandru f'lokalità partikolari. Voldri inti qed nifhem sew meta jkun hemm il-programmi u tanalizzaw. Tridu toqgħodu letteralment taraw kull programm. Jew tistennew li xi ħadd jirrapporta li saret xi ħaġa ħażina. Mela, bħala regolatur f'Malta, aħna ma nimxux biss mal-ilmenti, ġifieri aħna naħdmu wkoll ex officio. Ġifieri aħna għandna grupp ta' monitors, grupp ta' team fil-monitoring department li jara, eżatt, letteralment jara u jsegwi l-programmi. Ovvjament fil-bidu ta' skeda naraw l-iskedi tat-televiżjoni u tar-radju, nagħmlu risk assessment ta' ċerti programmi, ġifieri dawk li l-programmi li ħafna drabi jistgħu jkunu problematiċi għal diversi raġunijiet, mhux biss politiċi, imma anki għal kontenut ieħor, u nimmonitorjaw dawn il-programmi, ġifieri every now and then naqbdu sampil ta' programmi u nimmonitorjawhom. Però hemm ukoll il-parti l-oħra, ġifieri persuna jista' jilmenta ukoll jew persuna jew partit jew entità jista' jilmenta wkoll għax-xandira, dika hemm il-leġiżlazzjoni sussidjarja 35006 fejn persuna li tħossha offiża jew persuna li moġobix xi ħaġa fix-xandir tista' tilmenta, l-ilment jgħaddi għand l-istazzjon u aħna nkunu kkupjati, ovvjament l-istazzjoni kollu ċans wieġeb għall-ilment jekk min jilmenta l-anjant ma jkunx sodisfatt bit-tweġiba, mbagħad jitlob lill-awtorità għas-smigħ.
U allura mbagħad jittella quddiem l-awtorità. Biex nispjega ftit forsi kif taħdem l-awtorità, mela l-awtorità aħna hija maqsuma fi tnejn. Għandek il-board tal-awtorità, illi primarjament huwa magħmul minn 4 membri u chairman, u dak huwa maħtur mill-Kostituzzjoni, ġifieri appuntat mill-President ta' Malta, wara li jkun ippropona il-membri, il-Prim Ministru b'konsultazzjoni mal-kap tal-Oppożizzjoni, u allura dak ikun il-Bord tal-Awtorità. Il-Bord tal-Awtorità mmexxi miċ-Chairman jiddeċiedi fuq dawn l-ilmenti. Ġifieri ikollu l-ilmenti fidejh, ikollu rapporti, ikollu forsi siltiet mill-programm u jiddeċiedi fuqhom. Fil-każ tal-eżekuttiv imbagħad, u allura mill-kap eżekuttiv fl-isfel, hemmhekk il-metodu huwa differenti. Ġifieri aħna bażikament intellaw programmi li huma biksur tal-liġi u nresquhom quddiem l-awtorità, quddiem il-bord tal-awtorità d-deċiżjoni. Ġifieri id-deċiżjoni finali hija tal-bord tal-awtorità, aħna nibdew qisu l-filter. Allura l-ewwel filter ikun il-Monitoring Department, jara l-programmi, jgħid isma' hawnhekk aħna qed naraw li hemm ksur. Jiena noħroġ l-akkuża fuq dak il-ksur partikolari, imbagħad l-istazzjon jiġi quddiem l-awtorità, quddiem il-bord tal-awtorità, jien nressa il-każ u l-istazzjon ovvjament jiddefendi jew jispjega il-pożizzjoni tiegħu. Fil-każ meta jkollna ilment, il-Monitoring Department kull ma jipprepara huwa rapporti jew transcripts pereżempju, rapporti ta' programm biex ovvjament tkun iktar faċli għal bord tal-awtorità jsegwi l-każ. Issa inti ovvjament intom il-liġijiet naħseb nimmaġina jrid jagħmilhom il-Parlament li intom tridu timxu magħhom u bit-tuters tkun ħabba li qisu hemm iż-żewġ partijiet involuti. Mela. Jew jista' l-gvern jaqbad jgħid isma' din liġi ħanibdilha? Mela, il-leġislatur ovvjament tgħaddi hemm il-Parlament, ovvjament jista' jkun hemm proposti min-naħa tagħna, ġifieri min-naħa tagħna aħna ovvjament bħala regolaturu li niffaċċjaw id-difetti jew it-toqob li hemm fil-liġi, aħna ngħaddu l-proposti jista' ma jintlaqgħux u jista' jkun hemm proposti differenti milli aħna forsi ma nkunux rajnihom, imma eżatt tgħaddi mill-Parlament il-leġiżlazzjoni tax-xandir. Fil-fatt ġifieri l-aħħar tibdil li kien hemm kienet bil-introduzzjoni tal-AVMS li hija l-Audio Visual Media Service Directive, hija direttiva li daħlet mill-Unjoni Ewropea u allura l-pajjiżi membri kollha kellhom din id-direttiva. Fil-fatt aħna fl-2016 kellna l-Presidenza u dak iż-żmien aħna wkoll konna qegħdin naħdmu fuq din id-direttiva. Di daħlet fis-seħħ, aħna ddejnija ovvjament bħal kull pajjiż ieħor ġiet transposed, kif ngħidu bl-Ingliż, ġiet transposed fil-leġiżlazzjoni tagħna u ovvjament jekk ikun hemm imbagħad bżonn ta' leġiżlazzjoni sussidjarja oħra dik ukoll tkun trid tgħaddi kabinett. Tul is-snin għax ilek ovvjament hemmhekk daqsxejn mhux ħażin. X'tibdil rajt speċi drastiku li forsi fl-aħħar snin? Le, ekku, inni ftit mhux ħażin, iktar milli tibdil l-ewwel tibdil anke fil-mod ta' kif naħdmu. Ovvjament żdiedu l-istazzjonijiet u żdiedu l-programmi, ġifieri dika nista' ngħidha allura dak ifisser illi il-monitoring team kellu jibdel ukoll il-mod ta' kif jaħdem. Iktar mill-li kif jara l-affarijiet għaliex sfortunatament il-liġi ma tantx inbidlet, ġifieri minkejja li jenni żmien twil hemmhekk il-liġi ma tantx inbidlet għal-bidu kien hemm numru kbir ta' leġiżlazzjoni sussidjarja li żdiedu, però bħala il-main act ftit inbidel. Però ovvjament l-operat tagħna nbidel minħabba li jinbidlu numru ta' programmi plus il-kontenut, ġifieri fejn qabel jinnaf pereżempju kellek ħafna programmi politiċi ta' phone-ins, issa daw minħabba mezzi oħra, ġifieri hemm pjattaformi oħra fejn inti tista'
tressa il-vuċi tiegħek b'mod ieħor. Issa il-fokus sar iktar fuq pereżempju programmi ta' divertiment li jista' jkun hemm problemi anki ta' reklamar, problemi ta' lingwa, problemi ta' kemm huwa kontenut tal-adulti jew le, ġifieri iktar id-dinamika tal-monitoring team li jinbidlet iktar milli per se il-liġi. Però t-tibdil rajt fl-awtorità wkoll ovvjament issa daħalilna ħafna iktar xogħol mill-lat Ewropej, ġifieri issa għandna ħafna iktar xogħol anke ma' regolaturi barranin, aħna qegħdin ukoll parti mill-ERGA li huwa il-grupp regolatur tal-Unjoni Ewropea, u għandna ħafna input hemmhekk, ġifieri hemmhekk daħal ħafna iktar xogħol. Ovvjament fl-ambitu Ewropew hemm iktar ukoll liġijiet jinnaf pereżempju mill-Media Freedom Act li għadda kif għaddiet il-ġimgħa l-oħra mill-Parlament Ewropew ukoll nkunu involuti, ġifieri iktar milli forsi mill-lat nazzjonali ħanejtek, iktar morna mill-lat Ewropea. Issa, uħut jakkużawkom l-ispeċi jiskom awtorità li tridu tiċċensuraw intom. Intom hekk jew speċi biex tagħmlu iktar linjiet u jibdew tosservaw. Fil-fatt fil-bidunet tetta, ġifieri aħna maħniex ċensura, ġifieri aħna inħallu kull programm u kull kontenut jixxandar, mbagħad jekk ikun hemm bżonn naraw li nieħdu l-passi neċessarji. Ovvjament ikonna każijiet fejn producer iċemplinna u jitlob xi forma ta' gwida jew clarification, ġifieri hemmhekk aħna nagħtuha ovvjament sintendi jew nigwidaw accordingly m'għandniex problema fuq hekk, però il-fatt li niċċensuraw le, ġifieri qatt u dinha mill-bidunet kienet hekk, qatt ma kienet ċensura. Ovvjament hemm il-leġiżlazzjoni, ġifieri jekk qed nitkellmu fuq family viewing pereżempju, hemm subsidiary legislation partikolari ta' family viewing fejn hemm content descriptors, fejn trid tagħmel l-età, l-age, imma dik dejjem taqa' taħt ir-responsabilità tal-istazzjon. Qed nitkellem hekk għaliex aħna narfu l-istazzjoni, ġifieri minkejja li diversi production houses u media houses li jipproduċu l-programmi, fl-aħħar tal-ġurnata il-responsabilità editorjali taqa' taħt l-istazzjon u aħna narfu l-istazzjoni il dak li nilliċenzjaw. Però le, ġifieri maħniex ċensura, nagħtu wkoll linji gwida. Ġifieri ġieli kellna każijiet fejn aħna noħorġu linji gwidi jew ċirkolari. Naf pereżempju l-aħħar linji gwida li ħriġna hija linji gwida fuq gender issues fi programmi ta' diskussjoni. Dan rajna għamilna studju dwar in-numru ta' irġiel u nisa fi programmi ta' diskussjoni, rajna li hemm diskrepanza kbira bejn iż-żewġ sessi u ħsibna li nagħmlu xi forma ta' linji gwida, però daw linji gwida mhumiex marbuta bil-liġi, ġifieri l-istazzjon jista' jsegwihom jew isegwihom inqas jew ma jsegwi xejn. Ovvjament aħna nixtiequ li jkunu qed isegwihom għax kieku ma nagħmlux il-linji gwida. U dik kienet l-aħħar linji gwida li ħriġna, però minn żmien għal żmien noħorġu wkoll ċirkolari lill-istazzjonijiet. Intom bħala BA, Salima punt, però tistgħu tieħdu deċiżjonijiet fis-sens nagħmlu każ estrem li naħseb qatt ma ġara Malta. Ikollok programm eżempju li jsir kuljum u da b'mod inkollu jikser il-liġijiet u hekk. Intom tistgħu twaqfuh dan mbagħad jew il-qorti trid twaqfu jew. Mela. Kenna każijiet forsi mhux daqshekk estrem imma insomma kważi viċin, inti jkollok ħanieħdu eżempju, jkollok programm fejn qed jikser il-leġiżlazzjoni marbuta ma' reklamar. Tajjeb. Aħna bħala awtorità, aħna noħorġu l-akkuża fejn ikun hemm dak il-ksur, kellna każ jitla' quddiem il-bord tal-awtorità l-argumentu jinstab ħati. Meta jinstab ħati hemm ukoll il-5 skeda tal-dwar ix-xandir li fiha hemm elenku tal-multi li l-istazzjon jeħel. Issa jista' jkun l-istazzjon
ripetutament ikun qed jagħmel dan il-ksur. F'dak il-każ u kellna każijiet fejn kien hemm ripetutament dan il-ksur u allura dejjem jerġa' jitlu quddiem l-awtorità, f'dak il-każ jista' jkun hemm iva hemm provvediment anke estrem fejn jista' jittieħdu miżuri oħra. Jinnaf pereżempju jista' jkun jittieħdu miżuri fejn dak il-programm pereżempju l-awtorità tiddeċiedi li dak il-programm partikolari jinnaf ma jixxandarx għal ġimgħa pereżempju. Hemm provvediment fil-fatt fil-liġi li tħalli qisu fidejn l-awtorità biex tieħu passi oltre pereżempju minn akkuża. Sissa sa fejna fien li niftakar daqat maġrat, kien hemm każijiet fejn kien hemm ksur ripetut, l-istazzjoni ħallas il-multa, ovvjament mbagħad però wieħed irid jara wkoll li x'in l-istazzjon dejjem meta ħallas il-multa anki jekk il-multa forsi hija baxxa u allura jiflaħ iħallasha, xorta waħda tkun qed tagħti timbru ħażin lill-istazzjon u mbagħad l-istazzjon jirregola lilu nnifsu. Mela, illum il-ġurnata bla dubju l-medja tinbidel b'mod maġġel ħin kollu tista' tgħid jisu donnu hemm xejn li għadu jdum ħafna. Saru qed isiru ħafna podcast differenti u daw ovvjament qed jieħdu mill-audience ta' television forsi kif konna nafuh fl-antik u hija realtà ġdida. Intom bħala BA però fuq daw il-podcasts għandkom awtorità jew xejn, ħabba li kollox online. Mela, ħanibda naqra mill-punt tal-udjenza. Mela aħna bħala awtorità nikkummissjonaw ukoll l-audience survey. Sewwa għal numru ta' snin l-audience survey kien jiffoka fuq televiżjoni u radju. U riċentament daħħalna però ftit toma biex ngħidlek ta' online services. Sewwa, u daħħalnihom dawn għal raġuni illi id-direttiva kif diġà qed l-Audiovisual Media Service Directive, id-direttiva tal-audiovisiva, daħlet ukoll servizzi ġodda. Jidher għalmenu minn dak li għandna fidejna, jidher li xorta waħda il-linear media li hija television xorta waħda għadu b'saħħtu. Però għadu b'saħħtu għal diversi raġunijiet jew f'każi partikolari. U jista' jkun li l-online media fosthom il-podcast ħadu over iktar mill ħadu over imma saru iktar popolari. Forsi anke ħabba hemm l-aċċessibilità, hemm l-età, hemm ukoll anki il-mod, ġifieri jiena issa saret iktar easy li jiena tkun an on-demand service milli rid nistenna isma' is-seba' biex nara dak il-programm. Fil-verità jien fis-seba' ma nistax nara dak il-programm ma nista' nara l-argument fis-satejn. U allura l-aċċessibilità tal-online hija ikbar. Plus li jiena nista' nara parti minnu, ħafna drabi il-kontenut online huwa ħafna iqsar, ma tantx għandna ħin biex noqogħdu naraw programmi fit-tul u allura jista' jkun il-popolarità tal-podcast jew ta' servizzi online daħlet iktar. Mela, id-direttiva li daħlet fis-seħħ fl-2020 aħna f'Malta daħlet kif qedlek video sharing platforms li huma pjattaformi illi dawn ipoġġu fuqhom kontenut. Issa, id-direttiva qed titlob regoli għal pjattaforma mhux għal kontenut partikolari għaliex mela jiena jekk jiena poġġejt klip sewwa, jekk jiena poġġejt klip fuq il-pjattaforma hemmhekk il-question mark hija ta' minni ir-responsabilità editorjali. U allura jekk jiena s-saħħa tal-argument poġġejta fuq Facebook, il-provditur tas-servizz m'għandux dik l-editorial responsible kif għandu pereżempju stazzjon tat-television li huwa responsabbli minn dak kollu li qed jixxandar. Però fil-fatt pereżempju il-video sharing platforms pereżempju YouTube, TikTok, Instagram, Facebook, dawn ġew rikonoxxuti riċentament ilhom jeżistu vera, però ġew rikonoxxuti riċentament bħala video sharing platforms taħdin il-liġi, taħdin id-direttiva. Pjattaformi bħal dawn, pereżempju, huma regolati mill-Awtorità Irlandiża għaliex taħtom taqa' il-ġurisdizzjoni
tal-Irlanda u allura l-awtorità li qabel kienet tax-xandir issa ġiet tal-medja tirregola dawn il-pjattaformi. Issa, għaliex biex inkun qed ngħid kollox u npoġġi kollox fil-perspettiva, id-direttiva hija bbażata mill-Country of Origin Principle. Mela allura jekk tlaqna mill-kunċett li dawn is-servizzi jaqgħu tal-ġurisdizzjoni Irlandiża għaliex hi tirregolhom u din hija pjuttost xi ħaġa riċenti. Fil-fatt din l-awtorità milix li twaqfet għaliex għamlu overhaul enormi ta' din l-awtorità li kienet biss qabel tirregola il-television u r-radio. Meta qed nitkellmu fuq il-podcast, bħalissa l-awtorità Maltija qed tiddiskuti internament, ġifieri għalissa qed naraw niddiskutu internament x'servizzi jeżistu. X'servizzi Maltin jeżistu u li ma huma qed jittargetjaw l-udjenza Maltija. Ġifieri dawn diġà qegħdin bħalissa niddiskutu dal-ambitu anka fosthom podcast, mhux neċessarjament podcast, però jista' ikunu portals oħrajn. Portals oħrajn li il-main principal purpose tagħhom huma li jipprovdu audio visual content. Dawn diġà bid-direttiva li hija transposed fil-liġi tagħna diġà suppost huma jiġu regolati. Issa x'sa nirregolaw? Mela, id-direttiva għandha diversi punti. Partikolarment il-protezzjoni tal-minuri, dik tagħtiha importanza kbira anke meta nkun qed nitkellmu fuq livell Ewropew jagħtuha importanza kbira. Il-commercial communications li huwa reklamar. Imbagħad ikollok hate speech u terrorism, għandek ukoll il-vjolenza u għandek ukoll adult content fis-sens ta' siti pereżempju pornografiċi. Dawk huma l-iktar biex ngħidlek 5 punti li jissemmew fid-direttiva u li jiġu regolati bid-direttiva. Issa, fejn se mmorru aħna f'Malta s'issadna qegħdin niddiskutu internament għaliex wieħed jista' jgħid isma' mela noħdu aktar il-bogħod u allura ngħidu isma' mela il-legislation kollha li teżisti fil-ġurisdizzjoni Maltija noħduha wkoll jiġifieri l-imparzjalità fix-xandir, il-bilanċ fix-xandir dak ħan inkluduh ukoll f'dawn is-servizzi audiovisivi, ovvjament għadna qegħdin niddiskutu, però il-ħsieb tagħna s'issa primarjament huma illi nirregolaw il-punti li joħorġu mid-direttiva biss u mhux mill-liġi Maltija wkoll. Anki għal fatt minħabba li l-online u x'inhuwa free huwa ħafna iktar ikbar għandek oċeani, ġifieri fejn toħloq il-bilanċ, fejn toħloq l-imparzjalità. Però dawn huma kollha għadhom qegħdin jiġu diskussi internament. Ovvjament kif ħajkonna dan il-qafas ħankunu qed nistiednu is-servizzi li nafu bihom, s'intendi. Is-servizzi li nafu bihom Maltin anki għad-diskussjoni tagħna biex naraw jiġifieri fuq xiex ħanwaqqawhom jekk hux in-numru ta' subscribers, in-numru ta' views, in-numru ta' likes. Meta ħajkun is-servizz, meta ħannejdu isma' dan huwa servizz u mhux dan, ġifieri x'kif ħanimxu. U s'issa dan għadu anka diskors for Ewropea, ġifieri aħna jkollna diversi laqat, u saħansitra ġifieri pajjiżi kbar ukoll għadhom bejn ħaltejn li ma servizz meta u fejn ħajaqa'. Però ġifieri kif ikonna dan il-qafas ovvjament niġbru il-dawn is-servizzi lokali, naraw anki d-diffikultajiet tagħhom, il-challenges tagħhom, ġifieri aħna u din nixtieq ngħid hawnhekk aħna maħniex qegħdin noħonqu, ġifieri aħna ma rridux illi xi servizz minħabba l-leġiżlazzjoni tagħna jagħlaq, far from it. Ġifieri aħna rridu illi ikun hemm il-vuċijiet ta' kulħadd jinstema' kulħadd u allura maħniex se nkunu qegħdin nagħmlu restrizzjonijiet żejda iktar milli suppost, però nixtieq li kulħadd jifhem illi ma nistgħux kulħadd imur hemm ixandar li jrid,
b'nies vulnerabbli hemm barra hemm kemm trid, għax nispiċċaw ġungla, ġifieri b'xi mod xi regoli jrid ikun hemm. Però dawn huma ċerti affarijiet li qegħdin naraw fosthom, pereżempju l-aċċessibilità lil minuri, ġifieri din hija waħda mill-punti li tissemma kontinwament, illi jrid ikun hemm measures, jekk f'każijiet f'partikolari jaf ikun hemm stricter measures f'dawn tip ta' kontenut, partikolarment minħabba l-protezzjoni tal-minuri, għaliex ma jistax ikun li l-minuri xin jiftħu l-internet ħajsibu podcast jew ħajsibu reel li jista' jkun ta' dannu għalihom. Kon ħansaqsik ukoll fuq di tar reel suwek, għax da ovvjament ġieli taf kif naw tidħol Facebook tara reel u għak toqgħod neżżel jibdew tilgħin oħrajn m'għandhom x'jaqsmu xejn ma li tkun qed tara u hekk. Possibbli b'xi mod tirregola imma taħseb jew għax naqra. Mela, din hija diskussjoni li tqum for Ewropea. Għaliex għandek diversi punti illi wieħed irid jikkonsidra. Meta nkunu qed niddiskutu fuq protezzjoni tal-minuri, pereżempju, a case in point, u allura mill-algorithms inti tkun taf min qed juża u x'inhuma l-likes pereżempju tiegħu, ikonna daw il-każijiet ta' diskussjoni. Pereżempju, jekk jiena naf illi dan l-apparat qed jintuża minn minuri, għaliex l-algorithms qed jurini li isma' dan il-likes tiegħu qed juri ċertu qed jafas fuq ċertu reklamar u mhux ieħor, qed jafas fuq ċertu kontenut u mhux ieħor. Jiena x'san nkun qed immur għax imbagħad tidħol ukoll il-privacy. Mela jien x'l-aħjar illi nitlob ċertu informazzjoni privata u allura nara żmien pereżempju l-età ġifieri, nara l-età u allura qed nikxef ukoll l-identità tal-user, tal-utent, jew u allura ngħid mela dak il-kontenut ma nagħmlux aċċessibbli għal dan l-utent, jew ngħid okay, mela l-privacy ma tidħol xejn u jara kollox. Jiġifieri dawn huma vera kif qed tgħid. Sikkina taqta' miż-ġiex naħat. Sikkina taqta' miż-żewġ naħat. Daw ir-reels huma simili għal reklamar li naraw fuq ix-xandir. Jiġifieri huma simili għal din ir-raġuni għaliex jiena xejn inkun qed inqalleb ħajjiġini reel li ma nkunx qed infittxu per se. U l-istess jiġri meta jkollna pereżempju program promotions fuq ix-xandir jew reklami fuq ix-xandir. Meta mmur programm jiena nara dak il-programm u ngħid jiena lest li nara dak. Imma x'inhu mbagħad jiġini reklami u spots u kontenut ieħor jiena ma nkunx qed nistennih u dan huwa simili tar-reels, però din hija waħda mill-isfidi kbar illi toħloq l-online u dina l-ebda regolatur mu ħajkun qed jirristrinġi da kollu, imma inaqqas id-dannu partikolarment fuq it-tfal. Mela, sallhom il-ġurnata x'ovvjament podcast qed isiru ħafna. Ġie għalkemm intom ma tistgħux tirregolaw, ma ġieli daħlulkom xi rapporti għax in-nies jaħsbu li tistgħu tagħmlu. Mela, ċertu affarijiet. Mela, ironikament rapporti per se fuq podcast ma daħlunniex. U qed ngħid ironikament għaliex f'kull konferenza li mmorru nazzjonali, jiġifieri meta jkollna xi laqat jew xi seminars jew anke tisma' fuq il-mezzi tax-xandir, kulħadd isemmi l-awtorità. Jissu l-awtorità għarax l-awtorità għandha torta kollox, l-awtorità tittirregola hekk u tittirregola hekk u tittirregola l-Facebook u tittirregola l-online ukoll anki purchases. Hemm ħafna miżmeġ ta' affarijiet u sfortunatament m'hemmx tarif biżejjed fuq dan il-punt. Għaliex l-awtorità jaħsbu n-nies isma' mela l-awtorità tax-xandir trid tieħu ħsieb hekk. Fil-verità għalhekk qed ngħid ironikament għaliex ma rċevejniex xorta waħda ilmenti fuq podcast jew fuq online media. Ħafna drabi l-issue dejjem tkun il-Facebook. Having said that il-Facebook anka l-kommenti illi jkun hemm, ġifri aħna
anka bil-direttiva l-ġdida u ġifiri anka jekk immorru l-Awtorità Irlandiża, il-kommenti ma tirregolhomx għaliex id-direttiva tirregola biss il-servizzi audiovisivi u allura l-kommenti ma jaqgħux taħt is-servizzi audiovisivi. Il-kommenti wkoll. Appuntu, jien naħseb iktar milli u kelli opportunità nitkellem anke f'konferenza barra minn Malta u kienet waħda mit-temi speċi kemm il-social media qed taffettwa l-familji u kemm qed taffettwa t-tfal, eċetera. Jien naħseb l-iktar ħaġa importanti huwa l-empowerment. Ġifieri, iktar milli tirregola u tqaċċat u tiċċensura u ma tħallix, hija l-empowerment illi inti tittati l-tfal u anke lill-adulti illi ikunu media literate. Ġifieri naħseb l-iktar ħaġa importanti qabel xejn huwa il-media literacy. Jiena nemmen fija, ġifieri nemmen fija għal diversi raġunijiet fosthom din l-iktar waħda importanti illi kull user sew jekk tifel, sew jekk tifla, sew jekk adult irid jaraf l-online x'qed jagħmel. Ġifieri insa ftit għalissa t-televiżjoni, ġifieri diġà t-televiżjoni jista' jkun hemm erq u jista' jkun hemm manipulazzjoni u jista' il-messaġġ ma jkunx ġust u fair u jiena bħala telespettatur għandi nara fu niżen u ngħid dana huwa veru imbabas, ġifieri bħala user u bħala telespettatur jien għandi kolli l-arfien illi nara fil-li jisma dana jien naf jekk nara reklamu f'daqqa waħda timsaħ il-mejda u kollox jiġi le, dana fil-li dana huwa manipulat. L-istess għall-online, ġifieri l-online in-nies għandhom ikunu marfa u naħseb li hawnhekk għandu jkun hemm investiment ħafna iktar f'kampanji ta' media literacy jew korsijiet jew taħriġ sejjaħlu li trid lil dawn il-users li jkunu qed jużaw il-Facebook, l-online, il-podcast, jiena meta nitfa' ritratt, jien tfajt ritratt għalija u għal-friends tiegħi biss, le, jiena tfajt ritratt għad-dinja kollha. U dak ir-ritratt jew dak ir-ritratt li ħaduli għax jiena kont qiegħda mixja fit-triq, eċċetera, dak ir-ritratt ħajibqa' miegħi ħajti kollha għal dejjem. Naħseb di importanti ħafna u anke l-fatt li fejn qabel konna nitkellmu ngħidu kontra dak u kontra l-ieħor bejn erba' ħitan u mietet hemm, issa x'jien niġi biex nirrispondi lilek, qed tarani d-dinja kollha qed tara u jistgħu dawru ilek u appuntu ġifieri l-fatt illi minkejja li għall-argument huwa aħbar imma tista' tiġi spinjata, it-telespettatur għandu jaraf illi eżatti, il-power tal-ġurnalist jew il-power tal-preżentatur jew kull min għandu mikrofon jew kull min għandu pinna kemm qawwija. Vodre kważi jisek iktar tixtieq li in-nies ikunu aware ta' x'qed jaraw milli jkun hemm xi restrizzjonijiet eżempju fuq podcast x'jistgħu jiddiskutu dal-affarijiet. Jien naħseb immorru jitfit, ġifieri minn barra illi il-producer għandu jkun jaf x'inhuma r-restrizzjonijiet tiegħu u għandu jkun apparti mhux ir-restrizzjonijiet iktar il-limiti tiegħu ta' fejn irid jasal, ġifieri ma npoġġux ir-responsabilità biss fuq il-user, ma npoġġu wkoll responsabilità fuq il-preżentatur u fuq il-producer. Ġifieri il-producer u il-preżentatur għandhom jarfu x'inhuma l-limiti, ġifieri għandhom ukoll ikollhom ċertu knowledge ta' media u kemm tista' twassal din il-media u l-messaġġ tagħhom, però naħseb illi għandu jkun hemm u allura hemmhekk jidħlu r-regoli, però naħseb l-importanza waħda mill-affarijiet importanti hija l-media literacy. Fil-fatt l-AVMS, l-Audio Visual Media Service Directive, hemm provvediment fejn tobbliga lill-istazzjonijiet ikollhom pjan ta' ħidma fuq media literacy, issa ovvjament sejjaħlu li trid jew ara jekkux kors, jew ara jekkux taħriġ, jew ara jekkux kampanja, ġifieri il-metodu mhux indikat. U fil-fatt
il-gvern f'din il-provvediment kien waqqaf il-Media Literacy Development Board. Dan huwa board li bażikament qed jistħarreġ xem fix-xandir, xem fis-suq, xem anki online, u qed jipprova jaħseb fuq metodi jew tools ta' x'kampanji jista' jagħmel biex in-nies ikunu iktar edukati fuq il-medja. Alright, issa jekk ikun hawn dat tibdil il-podcasters li hawn Malta almenu li tkunu tafu bihom, se jkunu notifikati bit-tibdil. Le, fil-fatt iktar mill-notifikati ħajkunu konsultati ġifieri nista' ngħidha, kif diġà għedlek ovvjament is-servizzi kif huma u min huma il-podcasters qatt m'għandniex viżibilità ta' kulħadd, s'intendi, u nazzarda ngħid li mussa jkollna dejjem viżibilità ta' kulħadd, u le aktar mill-notifikati biss ħajkunu konsultati biex ovvjament ikunu aware ta' x'direttivi u x'regoli ħajkun hemm. Kif dejjem ġara anki fuq regoli tat television u tar-radio, dejjem ikun hemm grace period, dak li ngħidulu grace period, jiġifieri biex inti wieħed jirregola ruħu jgħid isma' jekk jien għandi sensiela ta' 13 il-poddata u dina diġà fassalta b'dal mod, ovvjament naraw illi ma nħarbtulux, eżatt, ma nħarbtulux festi daqshekk malajr. Issa fuq il-media houses imma eżempju mbagħad ħajkollhom xi restrizzjonijiet taħseb ġodda eżempju fuq reklamar u dal-affarijiet jew jisu bħal muttivillu. Mela, media houses tat-television qed tajt jew tal-podcast? Podcast għax ħajġu hekk ukoll Era, bażikament kif qedlek waħda mit-temi li waħda mill-regoli illi ġib magħha l-Audiovisual Media Service Directive hija il-reklamar, l-Audiovisual Commercial Communication, u din hija ħatkun, ovvjament mhux ħatkun, diġà qiegħda hemmhekk, jiġifieri x-xandir television u radio diġà huma regolati b'dan il-mod, u iva hemm regoli fuq ir-reklamar li ħajkunu jgħoddu għal podcast. Ovvjament hemm affarijiet oħra li le, ġifieri jekk għas-saħħa tal-argument. Aħna għandna subsidy legislation tal-alkohol għall-argumentu li dan huwa time barred, ġifieri dan jista' jixxandar wara s-7 pereżempju, filwaqt li għat-televiżjoni u għar-radju dan tista' tagħmilha għaliex għandek forma ta' skeda, għall-podcasts, għall-online, ħan nitkellem iktar milli dan ma jistax isir, ġifieri għax l-online u x'inhu huwa kif għedna diġà huwa on demand, huwa nista' nsegwi fiex nirid, u allura hemmhekk ħajkun hemm miżuri differenti illi kun hemm, ġifieri partikolarment huma miżuri illi ħarsu l-protezzjoni tal-minuri. Ma' Dr. Spiteri, nirringrazzjak ħafna tal-li kont magħna x'għaddejna punti interessanti u forsi anke ħafna minnhom in-nies ma kinux jafu. U hemm iktar jekk tixtieq iżid xi ħaġa bil-qalb kollha. Le, bażikament ġifieri hemm leġiżlazzjonijiet oħrajn illi forsi ma semmejniex fosthom pereżempju tal-protezzjoni tal-minuri, hemm ukoll u protezzjoni tal-minuri iktar fil-qasam tax-xandir, u hemm ukoll leġiżlazzjoni pereżempju tal-vulnerabilità. Fejn aħna u din nixtieq forsi nsemmi anki f'dal perjodu aħna hemm leġiżlazzjoni rridu nħarsuha fej pereżempju f'dawn il-maratoni ta' ġbir ta' fondi jintużaw tfal jew b'kundizzjoni jew morda jew li għaddejjin minn diffikultajiet, dawn il-liġi titlob illi dawn jiġu screened u monitored minn nies fl-appoġġ, pereżempju li huma esperti ovvjament tal-psikoloġija tat-tfal, u allura aħna noqogħdu fuq dak il-rapport illi huma jindikawna. Ġifieri kellna każijiet fejn pereżempju jgħidu nisma' dan it-tifel mhuwiex lest li jiġi intervistat pereżempju, u allura aħna nimxu ġifieri minn barra l-konsent tal-ġenituri. Il-liġi ma tarax biss il-konsent tal-ġenituri imma tagħti l-aħħar sej biex ngħidu hekk l-aħħar deċiżjoni tkun tas-social worker. Nirringrazzjak ħafna. Nirringrazzja t-telespettaturi tal-li kienu magħna llejla u ħeġġixkom tkunu magħna l-ġimgħa d-dieħla. Grazzi ħafna.